Xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek jinti s-sebbaħ il-ħolqien jisalmulek l-art u s-sema kull filgħod u bloħ l-sin ja mulejja nizik ħaj għalix int tal-ħajja s-sin fik is-seta fik il-ħnina int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ġesuti nixtieqlkom minn qalbi l-għodwa tajba, illum is-7 ta' Wissu tista' ssejjer it-tifkira tal-Papa Sistu it-tieni u sħabu martri. San Sistu sar Papa fis-sena 257. Is-sena ta' wara huwa jiċċelebra il-liturġija mqazza f'wieħed mill-katakombi ta' Ruma. Is-soldati bl-ordni tal-Imperatur Valerjanu arrestawh flimkien ma' 6 djakni Rumani u minnu fih qatluhom difnuh fiċ-ċimiteru ta' San Kallistu. Il-festa jew it-tifkira ta' dan il-Papa flimkien ma' sħabu djakni u x'hekk tfakkarna f'wieħed mid-djakni tiegħu li kien San Lawrenz. Il-festa tiegħu hija fl-10 ta' Wissu ħataħbad il-ħadd li ġej is-sena. Dawn eżiskuti il-qaddisejn li għall-imħabba tal-Alla l-imħabba tal-Ewkaristija ġew arrestati u maqtula. Eżiskuti kemm għandna għaliex napprezzaw das-sagrament tant għażiż li tagħna l-mulej li l-qaddisejn minn qal kienu lesti li jċarxu demmhom biex jibqgħu jiċċelebraw l-Ewkaristija mqazza. Eżiskuti jew għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skit ta' qalbna nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna. Int li tiftaħ dirajk lil midinbinu taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall erbieħ ta' ħutna Marija, Nazzarenu u l-mejtin kollha tal-familja mifsud. Nitolbu. U Alla li tista' kollox int waqaft mal-Papa San Sistu u sħabu biex jagħtu ħajjithom għal kelma tiegħek u x-xhieda ta' Ġesu. Għamel li bil-qawwa tal-Ispiritu Santu nkunu dejjem imħejjija tajjeb biex nemnu u kollna ħila biex nisqarru l-fidi tagħna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien il-ġemgħa kollha ta' Għoliet Iżrael waslu fid-deżert ta' Sin fl-ewwel xahar u l-poplu waqaf f'Kades u mietet Mirjam u difnuha hemm. Billi ma kienx hemm ilma għall-poplu inġabru kontra Mosè u Aaron. Il-poplu ħada ma' Mosè u qalulu: mhux li mitna meta nqerdu ħudna quddiem il-mulej? Għala ġibtu il-poplu tal-mulej f'dan id-deżert biex immutu hawn aħna u l-bejjem tagħna? Għala tellajtuna mill-Eġittu biex ġibtuna f'post mill-ar bħal dan fejn ma jikber xejn, la qmuh, la tin, la dwieli, la rummin u lanqas ma fih ilma tax-xorb? U
U Mose u Aaron telqu minn qoddim il-ġema tal-poplu u marru ħdejn il-bib tat-tinda tal-laqa. Inxteħtu wiċċhom fl-art u derritilhom il-glorja tal-mulej. U l-mulej kellem il-Mose u qallu: hu il-ħatar u iġbor il-ġema, intu hu Aaron u kellmu qoddimhom lil-blata u din tagħti l-ilma tagħha u hekk int toħroġilhom l-ilma mill-blata u tisqil il-ġema u l-bejjem tagħhom. U Mose ħa il-ħatar minn qoddim il-mulej kif kien ornalu u flimkien ma' Aaron ġabar il-ġema qoddim il-blata. U Mose qalilhom: isimgħuni ja xewwiexa, aħna se noħorġulkom l-ilma minn din il-blata? U Mose qolla idu u ħabba darbtejn fuq il-blata bil-ħatar u bdew ħerġin glilel ta' ilma u xorbu il-ġema u l-bejjem kollha. U l-mulej qal lil Mose u lil Aaron: għax intom ma emmintux fija u ma ħaristulix dusiti quddiem Iżrael, intom ma daħlux lil din il-ġema fl-art li se nagħtihom. Dawn huma l-ilmijiet ta' Meriba fejn ulied Iżrael ħadduha mal-mulej u hemm tahom prova ta' dusitu. Il-kelma tal-mulej. Illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bil-għena il-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu b'għana ta' rat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Ejjew inqumuh u nixteħtu quddiemu, għal-kubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Illum isimgħu leħen il-mulej u la twebsux qalbkom. Mhux li kontu illum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Illum isimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Inti Petru u fuq din il-blata jiena nibni l-knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu u staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li jew bin il-bniedem? Huma weġbuh: xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż xmum Pietru qallu: inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu qallu: ħieni jient xmum bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smewwiet u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Imbagħad lid-dixxipli tiegħu wissihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li huwa l-Messija. Minn dakinhar Ġesu beda juri lid-dixxipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm, isofri ħafna mix-xjuħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh
u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu u jgħidlu: Alla ħares mulej, ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik. Iżda Ġesu dar u qal lil Pietru: Itlaq minn qudiemi ja xitan. Int tfixkil għalija għax m'intix tqejs il-ħwejjeġ ta' Alla imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu minn nubietna. Eżiskuti kemm il-darba noqdu bil-qiegħda kif ġobkom naqsam magħkom ħsieb qasir. Eżiskuti kemm il-darba fil-ħajja tagħna xi ħadd ikellemna jew nisimgħu xi messaġġ u kif ngħidu minn waħda jidħol minn l-oħra joħroġ u x'hekk. Qisu jibqa' għaddej. Ngħidu dik l-espressjoni bħall-ilma fuq dar il-papra. U kemm iridu noqogħdu attenti eżiskuti li ma jiġrilniex l-istess aħna u nisimgħu il-kelma tal-Alla. Faċli pereżempju jiġrilna nibdew nisimgħu l-Vanġelu jinqara fil-quddiesa u ngħid iwa dan nafu, Ġesu jgħidilhom min taħsbu li jiena. U mingħajr ma rridu l-attenzjoni tagħna tonqos u moħħna jmur band oħra. U eżiskuti nitilfu l-grazzja tal-Alla. Għax kif jgħidu bl-Ingliż, the devil is in the detail. Mhux hekk. Issa jekk ix-xitan tittoqgħod attent għax fid-dettalji u fl-affarijiet iż-żgħar jattakkak u jagħmellek il-ħsara. Hekk ukoll il-grazzja tal-Alla eżiskuti ta'. Min ħalli l-grazzja tal-Alla taħdem fih joqgħod attent għall-affarijiet iż-żgħar. U allura l-kelma tal-Alla eżiskuti hija dejjem ġdida u jekk nisimgħuha b'ċerta attenzjoni noqogħdu attenti u ngħidulu mulej xi trid tgħid lillum. Naf li titkellemni permezz tal-kelma tiegħek. Għad li l-Vanġelu jista' jkun li smajnieh diversi drabi, xorta l-messaġġ tiegħu għalija illum fiċ-ċirkustanza ta' ħajti li jien għaddej minnha llum ikun Vanġelu li jwassalli messaġġ uniku eżiskuti. U għalhekk ejjew nitolbuh il-mulejjen naħalli minn dal-qari tant sabiħ li smajna u x'hekk jagħtina l-grazzja tiegħu. L-ewwel nett smajna dik il-ġrajja tant qawwija tal-ktieb tan-Numri fejn il-poplu tal-Alla kien fid-deżert u ta' ħilaċċ u beda jgerger kontra Mosè u kontra Alla. U Alla jqabbad il-Mosè jaqbad il-ħatar tiegħu, iħabbtu mal-blat u jibda ħireġ ilma. U Mosè kien telef sabru b'dan il-poplu dejjem igerger u x'hekk. U Alla iwidbu, ħanejtek, ħanuża l-kelma iwidbu lil Mosè u lil Aaron tal-li rrabjaw, tal-li jisom ħadu personali ir-rabja li l-poplu kien qed juri lejn Alla eżiskuti. U x'hekk, u allura it-tagħlima li rid jagħtina il-mulej illum permezz ta' dan kemm għandna bżonn eżiskuti u x'hekk noqogħdu attenti li l-messaġġ tal-kelma tal-Alla għalina nifhmuh u nifhmuh sew b'umiltà. Naċċettawh b'umiltà bħala l-messaġġ ta' Alla għalina llum. U ma nħallu qatt l-emozzjonijiet tagħna ifixkluna milli nilqgħu il-kelma tal-Alla b'umiltà u b'imħabba kif għamlu Mosè u Aaron. Il-Vanġelu tal-lum imbagħad eżiskuti u x'hekk Ġesu lilna wkoll jistaqsina: intom min tgħidu li jien? Ara kieku jistaqsi bniedem tad-dinja tista' titħaq bih. Tgħidlu int l-ikbar ħabib tiegħi imma f'qalbek ma tkunx tħossha hekk forsi jew xi ħaġa oħra. Ma b'Ġesu ma tistax titħaq. Kieku Ġesu nimmaġinawh qiegħed jitfa' ħarstu f'għajnejna u jagħmilli dil-mistoqsija: għalik jien min jien? Int min tgħid li jien għalik? Jien b'sinċerità x'inkun nista' nwieġbu lil Ġesu eżiskuti? Kemm għandna bżonn nieqfu fuqha din id-domanda li Ġesu għamel lil Pietru. Imbagħad ninnotaw il-Pietru x'in tkellem inqanqal mill-Ispirtu tal-Alla wieġeb tant mod perfett: int il-Messija u x'hekk.
Int il-Messija bin Alla l-ħaj. Għamel sqarrija ta' fidi u xek. Pietru f'Ġesu li kienet perfetta. Il-Messija però mhux biss il-Messija, int li bent Alla. Però mbagħad Pietru x'imbeda jisma' lil Ġesu jgħid li l-Messija se jkun Messija li jbati bħal kull bniedem ieħor, bħal ma konna nagħmlu aħna, ma rridx li Ġesu jbati. Aħna mhux hekk nagħmlu, eżis ħuti. Aħna lil min inħobbu nixtiequ neħilsuh mit-tbatija. Però Ġesu kienet irrieda Alla għalih li jbati u jmut u jerfa' fuqu id-dunub tad-dinja, eżis ħuti, jerfa' fuqu d-tbatija tagħna, l-mart tagħna, in-niket tagħna, d-dnub tagħna, eżis ħuti. U allura it-tentazzjoni li x-xitan kien dejjem jippreżentalu lil Ġesu, għax Ġesu kien bħalna f'kollox minn barra dnub, anke fil-fatt li jaċċetta t-tentazzjoni, eżis ħuti, it-tentazzjoni kontinwa kienet dik li jaħrab is-salib. Mhux hekk ittentaħ fid-deżert għal 3 darbiet li jaħrab it-tbatija u s-salib. U ovvjament Pietru ta' bniedem li kien, dit darba ma ħallix l-Ispirtu t'Alla jitkellem permezz tiegħu, ma tkellem ta' bniedem li kien u kemm nistgħu wkoll aħna nagħmlu dan l-iżball eżis ħuti. Kemm nistgħu aħna wkoll ma nħallux l-Ispirtu t'Alla jdawwalna u nitkellmu jew nġibu ruħna ta' bnedmejn ta' bla fidi ħanajtek u xekk. Għaliex il-bniedem li ta' bilħaq jemmen li Alla anke mis-salib, anzi l-iżjed mis-salib kapaċi jitfa' xita ta' grazzji juri l-imħabba tiegħu lejna l-iżjed bis-salib. U dan kif nifhmu? X'ħan nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab. Min kien qatt jippjana u xekk? Ir-rida t'Alla kienet li Ġesu jibati u jmut. Min kien qatt jagħmel pjan bħal dak għas-salvazzjoni tad-dinja kieku ma kienx Alla. Alla li mis-salib u mit-tbatija kien kapaċi joħroġ l-akbar grazzja eżis ħuti. Alla iżda li s-salib u t-tbatija m'għandhomx l-aħħar kelma, huma t-triq li twassal għall-ideal, huma t-triq li twassal għall-glorja. It-triq li rridu ngħaddu minnha imma t-triq li mhijiex għal dejjem eżis ħuti. U għalhekk illum lil Ġesu rridu ngħidulu mulejtina grazzja li l-ewwel nett bħal Pietru xejn stqarri l-fidi tiegħu fejk, nemmnu fejk bil-verità. U t-tieni għenna ħalli jekk nisbaljaw jew aħjar meta nisbaljaw bħal Pietru wkoll għaliex nirraġunaw jew nitkellmu ta' bnedmin li aħna tkun int li tiftħilna għajnejna, tkun int li turina l-iżbal tagħna kif għamilt ma' Pietru u tatina l-grazzja li nemmnu fejk anke meta ma nifhmux, li nemmnu fejk anke meta naraw is-salib u nesperjenzaw is-salib, li ma naqtawx qalbna għax nafu li l-grazzja tiegħek tgħaddina mis-salib imma trebbaħna l-glorja, trebbaħna l-ferħ ta' dejjem, trebbaħna il-ħajja bla tmiem. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Aħna u nroddu ħar lill-Alla llum għax xhieda li l-Papa San Sistu t-tieni flimkien mad-djakni tiegħu taw tal-fidi nisranija bil-martirju tagħhom nitolbu l-Alla jagħti l-qawwa lil dawk li fi żminijietna qegħdin jiġu mitluba jagħtu quddiem id-dinja sodisfazzjon tal-fidi li jħadnu. Eħles mulej il-Knisja tiegħek mit-tiġrib kollu li jqanqlu kontrija is-setat tal-ħażen nitolbu. Għamel id-dbatijiet li tant ħutna llum qed iġarbu minħabba twemminhom ikunu għajn ta' barka għal pajjiżi tagħhom u għad-dinja kollha nitolbu. Għati l-qawwa tal-Ispiritu tiegħek lil kull minnhom ġarrab minħabba l-fidi tiegħu kif tajta lil San Sistu biex bħalu bla bisa jisqarruha quddiem kulħadd nitolbu. Sieħeb miegħek fil-għena ta' dejjem lil qaddejja tiegħek li għalihom qed noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna l-mejtin kollha li raqdu fis-sliem tiegħek nitolbu. Ħajkun San Sistu u sħabu ta' eżempju għalina biex bħalhom nikkonsagraw ħajjitna
għall-kelma tiegħek u għax-xhieda ta' Ġesu. Nitolbu. Ħankomplu nitolbu għal paċi fid-dinja mod speċjali fejn hemm il-gwerer, nitolbu eżis ħuti għal ħutna, l-anzjani, il-morda, l-persuni bi bżonnijiet speċjali u dawk li jieħdu ħsiebhom, nitolbu għal dawk li jitolbuna biex nitolbu għalihom u għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa, bħal dejjem ma ninsewx persuni li forsi għaddej minn xi mument mudlam, diffiċli tal-ħajja, xi mart mentali. Nitolbu anke għall-emigranti tagħna li ħafna ikunu maqudin magħna wkoll permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali biex il-mulej jisaxħaħu dejjem aktar fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Ħanieqfu ftit mumenti fi skiet u lil-mulej noffrulu t-talba tagħna. Mulej Alla li tista' kollox fil-kobor tas-seta tiegħek ħares lejn iċ-ċokun tagħna u tħallina qatt nieqsa mill-għajnuna tiegħek biex bħal San Sistu u sħabu ma nibżgħux nagħtu xhieda tal-fidi tagħna quddiem id-dinja bi Kristu siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Il-misteru ta' dan il-mawlid ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu li fuq jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej u din tiegħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier Qaddejs l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-martri San Sistu u sħabu u għamel li aħna għaddejja tiegħek nkunu qawwija fl-istqarrija ta' ismu bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex San Sistu u sħabu ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbuh tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqifijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Marija, Nazzarenu u l-mejtin kollha tal-familja mifsud. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, il-Papa Sistu u sħabu martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritent kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slimu laqda li jien trejt fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna paċi. Ġesu Kristu binħalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek iħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidejk lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu
li jneħħi d-nubit tagħna u tad-dinja kollha ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistwaqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem amen. ħanejdulu grazzi bil-qalb lil Mulej Jeżus Ħuti għal din l-Ewkaristija nqumu bil-wieqfa u ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. U Alla inti tajtna dawl tal-aġeb fuq il-misteru tas-salib permezz tal-martirju ta' San Sistu u sħabu fil-ħnina tiegħek kamel li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnielek inżommu dejjem fidili ma' Kristu u nħabirku fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu siedna. Ħanejdu bil-qalb tliet Ave Marijiet f'ġieħ it-tliet ijiem lil ġisem tal-Om tagħna Marja dan fil-qabar u noffru dit-talba tagħna għal dawk li l-iktar li għandhom bżonn tat-talb bħalissa. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif lid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritus Santu.
morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.